L-2025 komplit fejn ħallit dik ta' qabilha fejn jitlu r-riżultati turistiċi f'pajjiżna. Dan hekk kif jannar li għadda reġistra rekords ġodda anke fuq l-istess perjodu tas-sena l-oħra li fiha nnifisha kienet l-aħjar waħda s'issa. Skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO xarajn ilu l-att sħiħ tat-turisti li daħlu Malta kien stmat li jilħaq iżjed minn 194,000 jew żieda ta' 12.6% fuq l-2024. Żieda sinifikanti ġiet irreġistrata fl-infiq medju ta' kull turist li żaruna, indikazzjoni minn ġdid ta' titjib fil-kwalità ta' dawk li qed jiġu attirati lejn il-Gżejjer Maltin. In-nefqa sħiħa matul jannar li għadda kważi laħqet il-142.6 miljun euro, żieda ta' 32 miljun euro jew 29.4% fuq l-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ifisser li l-infiq medju kull lejl kien smata li żjed minn 126 euro kull barrani. Residenti mill-Polonja, r-Renju Unitu u l-Italja ammontaw għal 46.4% tat turisti kollha li waslu fl-ewwel xahar tas-sena. L-att sħiħ tal-iljili li qattaw fostna tela b'11.4% biex inqabżu l-1.1 miljun lejl li mal-85% tagħhom kienu fi stabilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. Minn dawn iżjed minn 91,000 turist żaru Għawdex fejn qattaw mill-inqas ġurnata jew raqdu hemm. Dwar dan tlabna r-reazzjoni ta' Karlo Mikallef, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-MTA. Kien jannar tajjeb ħafna anke meta tqabblu. Ma jannar tas-sena l-oħra li kien rekord assolut. Sena li għaddit kena żieda ta' 30% fit-turisti meta tqabbel jannar 24 ma' jannar 23. Din id-darba kena l-istess ammont ta' żieda ta' turisti, però l-importanti hu li t-turisti li ġew f'pajjiżna nefqu iżjed sabiex jiġu pajjiżna. U fil-fatt kien hemm żieda ta' madwar 30% fin-nefqa totali turistika f'pajjiżna u ras ras kull lejl nefqu madwar 126 euro. Użit jallaċċa dan mal-istrateġija ta' pajjiżna dik li attira aktar turiżmu ta' kwalità. Dan huwa l-istrateġija tagħna li nattiraw turiżmu ta' kwalità, turiżmu li lest jonfoq iżjed għall-esperjenza li joffri pajjiżna kif ukoll li nattiraw turiżmu tul is-sena kollha. Qegħdin naħdmu sabiex inżidu t-turiżmu fix-xhur tax-xitwa fejn il-lokandi u l-pajjiż jifraħ iżjed u nimmaniġġjaw innaqsu ħanajtek iż-żieda tat-turiżmu fis-sajf. Ħalli jkollna turiżmu sena kollha industrija profitabbli li toffri karrieri mhux jobs biss.